Il-Partit Nazzjonalista lest biex jindifen u qed jistenna biex isir jaf x'kienet il-kawża tal-mewt tiegħu. Iddikjara dan il-ġurnalist indipendenti Julian Delia meta f'opinjoni fuq is-sit tiegħu bl-isem The Critical Angle tkellem dwar is-sitwazzjoni attwali fid-Dar Ċentrali, inkluż bittelli għal kap ġdid bejn Adrian Delia u Alex Borg. Il-ġurnalist jgħid li ma jaħsibx li xi wieħed minn dawn it-tnejn jirrappreżenta b'xi mod dak li jeħtieġ il-Partit Nazzjonalista f'dan il-mument u tenna kif dan baqa' jinqata' għalih innifsu matul is-snin. Julian Delia saq kif il-PN kellu bżonn nifs frisk qawwi, iżda minflok se jqatt tas-sajf jiddiskuti jekk għandux jeleġġi verżjoni iżgħar jew ikbar tal-istess pjattaforma mhux attrajenti u bla toma. Fl-opinjoni tiegħu hu żied jinnota wkoll il-mod kif iż-żewġ kampijiet fetħu l-kanuni lejn xulxin. Bin-nies tal-ex kap bdew jattakkaw lil Alex Borg bħala traditur u serb. U hawn il-ġurnalist taqsa kif quddiem dan kollu in-nies tista' tafdal il xi ħadd minnhom. Julian Delia jinnota li dak li qirna nikdbu dwaru bħala One News jiġifieri taħwit li jirrenja fid-Dar Ċentrali u tenna li hu evidenti li hemm nuqqas kbir ta' teknokratiċi fil-Partit Nazzjonalista li kapaċi jagħmlu x-xogħol bes kollu tal-politika u joħorġu b'pożizzjonijiet dettaljati dwar kwistjonijiet soċjali li l-pubbliku jrid soluzzjonijiet għalihom.